L-akademiċi fl-Università ta' Malta jħossu li dawk avdati fl-ola strutturi tal-poter ittradew b'mod mill-aktar goff il-fiduċja ta' ċittadini Maltin u tal-komunità internazzjonali. Dan intqal b'reazzjoni għal kriżi politika li jinsab fija il-pajjiż. F'dan il-kuntest dawn l-akademiċi qed jeżiġu li Joseph Muscat għandu jirreżenja jew jitneħħa immedjatament. Dan sabiex l-investigazzjonijiet ikunu jistgħu jimxu bla ebda xkiel mill-uffiċċju tal-Prim Ministru. Din l-istqarrija kienet iffirmata minn 304 akademiċi. U fi stqarrija separata l-Kamra tal-Periti qalet li l-protesti li qegħdin isiru fi Pjazza Helsin huma espressjoni tas sentiment pubbliku u m'għandhomx jiġu ristretti. Din l-istqarrija ħarġet fid-dawl ta' dak li ġara tnejn li għadda u anke fil-jiem ta' qabel meta fi Pjazza Helsin tpoġġew numru ta' barikati bil-misraħ ikun kważi magħluq għal kollox. L-istqarrija komplet billi qalet id-dikjarazzjoni ta' Barcellona dwar l-ispazji pubbliċi li tagħha Malta hija firmatarja tisħaq dwar id-dritt tan-nies li jagħmlu tagħhom li bliet. Dan jimplika l-bżonn ta' rispett u protezzjoni ta' numru ta' drittijiet u libertajiet bħalma huma id-dritt tal-espressjoni u d-dritt tal-ġabra, id-dritt għall-informazzjoni, il-konsultazzjoni u l-partiċipazzjoni fil-proċessi ta' deċiżjonijiet. Il-Kamra tal-Periti qalet li l-ispazji pubbliċi huma wara kollox il-palk tal-ħajja pubblika, il-post fejn isiru ċelebrazzjonijiet u l-protesti. Għalhekk qed jibqa' tħassib dwar il-mod sproporzjonat li bih qed tiġi okkupata Pjazza Helsin bil-barikati, tant li qed jiġi mxekkel għal kollox l-użu ta' dan l-ispazju pubbliku.